Kull ma jmur l-irwol tat-teknoloġija diġitali fil-prattiċi tal-artisti fih dan is-settur kreattiv qed jieħu rwol aktar ċentrali. Għal dan il-għan 13 il-proġett ta' riċerka u żvilupp diġitali ser gawdu minn total ta' 200,000 euro bħala parti mill-iskemi Restart 2021 li tnedew mill-Kunsill Malti għall-Arti. Waqt konferenza tal-aħbarijiet il-Ministru José Herrera stqarr li l-ambjent kulturali dejjem jinbidel u għaldaqstant jagħmel lill-għodod diġitali indispensabbli llum il-ġurnata. Din hija skema oħra minħolqa ta' skemi imnieda mill-Kunsill Malti għall-Arti. Din iskema hija skema intisa sabiex nagħmlu l-aħjar użu mit-teknoloġija diġitali, teknoloġija illi tat frott kbir fi żmien il-pandemija. L-Assoċjat tar-Riċerka għall-Kunsill Malti għall-Arti Neville Borg provda ħarsa lejn il-proġetti li se jiġu finanzjati li jinkludu diversi oqsma fosthom prattika artistika u l-involviment tal-udjenza. U sostna fuq l-importanza li wieħed jinvesti fil-ħiliet diġitali fis-settur artistiku u kulturali. Billi ninvestu b'daw il-ħiliet inkunu nistgħu nwessaw il-kapaċitajiet tagħna bħala settur, kemm bħala l-entitajiet u l-organizzazzjonijiet kemm pubbliċi, kemm privati, kif ukoll volontarji li jaħdmu b'xi mod fis-settur, imma anke l-ħiliet ta' l-artisti individwali li jkunu jistgħu jespandu xogħolhom. Preżenti għal konferenza stampa kien hemm ukoll id-direttur għall fondi u l-istrateġija tal-Kunsill Malti għall-Arti, Marian Kawki, li spjegat kif din is-sejħa irċevit 28 applikazzjoni. Isaħqet li din il-figura hija prova li s-settur kreattiv u kulturali qiegħed jirrispondi għal ħtieġa ta' proġetti diġitali.